Bord ta' investigazzjoni l-inħatar mill-Kummissarju tas-Saħħa Mentali jikkonkluda li mankisru l-ebda drittijiet ta' Mario Portelli u li l-Pulizija aġixxew skont il-liġi tas-Saħħa Mentali. Dan joħroġ minn tweġiba għall-mistoqsija parlamentari tal-wieb ta' Gvern Byron Camilleri li staqsel id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern dwar l-investigazzjonijiet li saru fuq il-kas ta' Portelli. Fi tweġiba tiegħu, il-Ministru Fern ma ppubblikax ir-rapport sħiħ minħabba li fih dettalji mediċi u personali ta' Portelli. Madankollu, ippubblika kelma b'kelma l-konklużjoni tal-investigazzjoni li saret fejn fiha jingħad li mankistru l-ebda drittijiet ta' Portelli. Wara li ħaha konsiderazzjoni l-evidenza kollha, il-Bord ma jqisx li nkissru drittijiet ta' Sur Portelli bħala pazjent tas-saħħa mentali matul il-perjodu indikata l-investigazzjoni, ikkonkluda r-rapport investigattiv. Zitt jingħad li l-Pulizija aġixxew skont il-liġi tas-saħħa mentali. Spjega li Portelli ddaħħal l-isptar wara li ġie eżaminat fl-isptar Mater Dei u wara li reġa' ġie eżaminat għat-tieni darba minn speċjalista fl-isptar Monte Carmeli fi żmien 24 sija. Portelli kien iddaħħal l-isptar wara li xandar b'mod dirett il-moment li l-Pulizija ntalbet intervjeni minn missieru li rrapportah li l-Pulizija għax ma kienx ħal kura neċessarja. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li xandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.